Il-Belt Valletta kienet awsalla ta' kuluri bil-bnadar hekk kif is-sibt wara nofsinhar għal sena oħra ttella l-Pride March li hu meqjus bħala l-qofol ta' Pride Week. Din il-manifestazzjoni ssir fl-okkażjoni ta' ġimgħa dedikata għal attivitajiet b'messaġġi favur l-ugwaljanza fis-soċjetà, partikolarment għal persuni LGBTIQ+. Net News tkellem wħud li attendew għal din il-parata li spjegawna li xieħdu sehem f'din il-mixja. To show people li mhumiex waħidhom li hawn ħafna nies differenti and you should be proud of yourself, no matter gay, lesbian, bi, transgender, alien, whatever you feel you are. As long as you're not hurting others or yourself, be you and make people smile. Naħseb li il-Pride hija importanti, speċjalment minħabba l-fatt li hawn Maltin u Ċin li għadhom jgħixu bl-issue ta' shame u allura għandna nattendu Pride biex anke aħna nimxu għalihom u nuru li m'hemm xejn għalfejn inti tkun ashamed of yourself imma actually għandek tkun proud of yourself and who you are. Din il-mixja tittella sabiex jiġu mfakra drittijiet ta' persuni LGBTIQ+ fil-waqt li għandha lan li tinkoraġġixxi lil min għadu beżan juri minn verament tul is-soċjetà sabiex ikun jista' jagħmel dan. Dan il-Pride March iwassal ukoll diversi messaġġi dwar kif is-soċjetà għandha tkun aktar miftuħa sabiex tilqa' nies b'orjentazzjoni sesswali u karatteristiċi ta' ġeneru differenti u biex ħadd ma jkun beżan juri l-individwalità tiegħu. Fost il-ħafna li attendew din il-mixja kienu preżenti wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li kien akkumpanjat minn deputati kif ukoll minn uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista.